Is-saħħa mentali hija milquta direttament mill-ambjent li ngħixu fih. Għaldaqstant esperti fil-kura tal-mart mentali jisqu dwar l-importanza li fi sptar fejn nagħtaw kura persuni b'dan it-tip ta' mart l-ambjent ikun wieħed sabiħ u tajjeb. Il-psikjatra Anton Grek li jmexxi s-servizzi tas-saħħa mentali f'pajjiżna fisser kif hekk tista' titjieb it-terapija u progress li jagħmel pazjent. Fil-psikjatrija il-kura mhijiex biss il-mediċina, ħafna jaħsbu li il-kura tal-psikjatrija hija mediċina biss. Hija ħafna fatturi, għandek psikoloġija, terapija u hekk, u l-ambjent huwa importanti ħafna. L-isptar Monte Carmeli li ilu mibni sa mill-1861 m'għadux joffri l-iktar ambjent adekwat. Għalkemm ċerti servizzi s-saħħu diġà sar xogħol ta' tisbieħ f'diversi swali, il-Gvern jemmen li hemm bżonn proġett b'saħħtu li jibdel b'mod sostanzjali il-wiċċ ta' dan l-isptar. Xi ħaġa li biex issir se toħroġ espressjoni ta' interess fil-ġimgħat li ġejjin. Definittivament li l-ambjent ta' Mount Carmel jista' jagħmel jaruħu ħafna. Mount Carmel huwa sptar kbir, antik, areas bieħ fis-sens li hemm ġonna u hekk, però bħala bini huwa bini antik ħafna. Is-Segretarju Parlamentari għas-Saħħa Chris Fern spjega kif it-tisbieħ f'Mount Carmel huwa fuq net fl-aġenda tal-Gvern. Niddiskutu dan il-pjan li qegħdin nagħmlu kemm għas-saħħa mentali fil-komunità, kemm biex ikollna sheltered accommodation fil-komunitajiet, kif ukoll biex nirranġaw l-ewwel nies il-Mount Carmel u jkollna wkoll siti oħra li nkunu nistgħu nagħtu l-kura lil pazjenti li jkollhom bżonn il-kura mentali. Il-bidliet mhux se jkunu biss infrastrutturali. Kemm jista' jkun ikollok ambjent ta' post fejn wieħed qisu jgħix iktar ġo familja milli ambjent ta' sptar b'ħafna kuraturi u sodat u hekk. Dik hija il-bażi ta' post terapeutiku psikjatriku.